Il-Prim Ministru Joseph Muscat jibqa' jaħrab mill-iskandlu 17 Black. F'kollegament dirett fuq ir-Radju Laburista minn Brussell, Muscat evita l-kollox milli indirizza l-akbar mażra li għandu ma saqajh il-Partit Laburista u għal jum ieħor naqas milli jilqa' l-appelli tal-Midja Indipendenti u tal-Partit Nazzjonalista sabiex tintrefa' r-responsabilità politika. Dan wara il-fatti ġodda li ħarġu fl-aħħar ġimgħat u li juru li kien hemm eluf li kellhom jgħaddu mill-kumpanija segreta ta' wieħed mid-diretturi tal-Electrogas għand il-kumpanija Harnville u Tilgate ta' Konrad Mizzi u Keith Cambry. Fuq ir-Radju Laburista intant Muscat tkellem dwar il-faqar fejn ftaħar biċ-ċifri li naqsu bi 17%. Madankollu l-istatistika maħruġa mill-Gvern stess, illi hija pubblikata wkoll fid-dokument tal-Partit Nazzjonalista ġi tal-kulħadd soċjetà li importa, turi biċ-ċar illi dan mhuwiex minnu. Dan hekk kif bejn l-2012 u l-2017 kien hemm żieda ta' 2565 persuna li huma f'riskju ta' faqar. Flok jeradika l-faqar, dan il-Gvern qiegħed iżid il-faqar anke fost it-tfal. Fl-aħħar 5 snin dejjem skont iċ-ċifri tal-Gvern stess, il-faqar finanzjarju żdied b'aktar minn 10,400 persuna, sabiex issa il-faqar finanzjarju qabeż 72,000. Il-Prim Ministru minnaħa tiegħu spjega li l-Gvern qed isolvi l-faqar billi joħroġ iċ-ċekkijiet. Huwa sostna li meta jiġi mistoqsi għalfejn ma joħroġx iċ-ċekkijiet f'daqqa, ir-risposta tiegħu tkun il għaliex dak huwa li affordja l-Gvern. Madankollu għalkemm f'dan il-qasam il-but tal-Gvern Laburista u għafjak mhux il-faxxi l-baxxi qed igawdu mis-surplus iżda il-ħbieb qrib ta' Kastilja. Dan hekk kif tul din il-ġimgħa biss tħabbar illi l-eks Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb ġie maħtur bħala konsulent mill-Ministeru tat-Turiżmu fil-waqt illi l-preżentatur tal-magna tal-propaganda Laburista Karl Stanley Navarra kien maħtur bħala konsulent ta' Transport Malta għall-Midja. Din tal-aħħar kienet aħbar żvelata fil-ħarġa ta' Sunday Times of Malta. Skont dan il-ġurnal, Stanley Navarra ser ikun qiegħed idaħħal mal-1,500 euro fix-xahar.